Din ir-rokna hija miġjuba mill-paġina ta' Facebook Kelma Kelma. Għandna ħafna espressjonijiet bil-kelma qalb, ħafna minnhom huma dwar il-karattru tan-nies. Ngħidu aħna min ikollu qalbu żgħira jkun sensittiv, jitqanqal malajr. Min ikollu qalbu xierfa ikun kattiv, ma jħenx, ikun appuntu bla qalb. Bħal min iwebbes qalbu u ma jkunx irid iħenn. Jekk tkun ġeneruż dejjem lest tgħin, ikollok qalbek f'idejk, ikollok qalb tad-debb. U jekk tkun kuraġġuż, ikollok qalb ta' sur. Min ikun jiddispjaċih malajr, ikollu qalb daqs ġunġliena. Min ikun kattiv, ikollu qalb ta' żonqor jew qalbu ħadra. U min ikun ġentili u ħanin, ikun qalbu tajba jew ikollu qalb ta' zokkor. Iżda mhux l-idjomi kollha tal-qalb huma dwar il-karattru. Il-qalb kif nafu marbuta mal-emozzjoni u sintendi xi espressjonijiet jitkellmu dwar dak li nħossu. Ngħidu aħna min ikun imdejjaq jew imnikket ikollu qalbu tqila jew qalbu sewda. Min ikun ħerqan ikollu qalbu tħabbat sitta sitta. Min ikun beżan u inkwetat ikollu qalbu taqtaq. U min jiddispjaċih iħoss qalbu tinafas u jagħmel f'qalbu. Meta tiftaħ qalbek ma' xi ħadd, tistqar dak li tkun qed tħoss. Meta xi oġġett ikun għal qalbek, torbot qalbek miegħu. U meta tqanqilek xi ħaġa, tmisslek qalbek. Jekk jinkuk u jdumu ġejjin biha, itertqulek qalbek. Jekk tibqa' tiftakar xi azzjoni ħażina li jagħmlulek, tkun żammejt f'qalbek. Min jieħu qata' jew jisma' xi ħaġa li ma xtaqx jisma', qalbu tagħmel tikk. Min iħoss minn qabel xi jkun se jiġri, qalbu tkun ħebritu. Jekk tieħu gost tagħmel xi ħaġa, tkun għal qalbek u tagħmilha bil-qalb. Imma jekk tagħmilha kontra r-rieda tiegħek, tagħmilha fuq qalbek, tagħmilha bla qalb. Il-qalb marbuta wkoll mal-kuraġġ u t-tama. Ngħidu aħna jekk tqawwi qalbek trabbi l-kuraġġ. Jekk tkun qalbek qawwija, ikollok it-tama li xi ħaġa se ssir. Jekk qalbek iġġib, tkun stonkus. U jekk xi darba tkun se żarma u taqta' qalbek, min qalbi ngħidlek għamel il-qalb, għax kull qalb trid oħra. Grazzi lil dawn il-kumpaniji tal-appoġġ tagħhom. Ta' Mena Estate, ta' Nenu The Artisan Baker, Pasta Zara, Maple Bakery u l-paġina ta' Facebook Kelma Kelma.